Permezz ta' kollaborazzjoni bejn il-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma u Heritage Malta qed tiġi diġitizzata kollezzjoni ta' aktar minn 15,000 pjanta storika tas-servizzi tal-ilma lokali. Dawn il-pjanti li jmorru lura aktar minn seklu juru is-sistemi tal-kanen, stazzjonijiet tal-ippumpjar tal-ilma, kif ukoll xogħlijiet pubbliċi u pjanar f'Malta u f'Għawdex. Il-proġett qed jitwettaq mit-taqsima tat-teknoloġija u l-iżvilupp tal-esperjenza fih dan Heritage Malta. Meta l-proġett jitlesta l-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma se jkollha aċċess diġitali għall-informazzjoni li hija kruċjali għall-operat tagħha. Barra minn hekk se tiżdied il-ħeffa ta' riċerka b'aċċess fil-pront għall-arkivji, filwaqt li tonqos il-possibilità li ssir ħsara lil pjanti oriġinali li huma pjuttost fraġli. Il-kap eżekuttiv ta' Heritage Malta Noel Zammit qal li bħala l-Aġenzija responsabbli mill-preservazzjoni tal-wirt kulturali, Heritage Malta tinvesti kontinwament fid-diġitizzazzjoni biex tiżgura li tkun mamra bir-riżorsi meħtieġa biex tiddiġitizza l-akbar firxa possibbli mill-wirt kulturali ta' pajjiżna. Min-naħa tiegħu il-kap eżekuttiv tal-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma Karl Cielja qal li l-kollezzjoni diversa tal-Korporazzjoni għandha valur u sinifikat storiku u tinkludi tpinġijiet mill-lat arkitettoniku, pjanti u bosta dokumenti antiki. Id-diġitizzazzjoni ta' dawn l-artifatti tmur oltre sempliċement l-iskop ta' preservazzjoni fejn se jkun onorat il-wirt li għandu pajjiżna, kemm dak arkitettoniku u kemm dak tal-ilma.